Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Fuqi, fuqi. Fuqi. Ibda naqrit ħalli ħu naqra espresso għax issamluli għax George naqra. Tibdix tajru l-George miskin ta. Le, ma vera, ma tajma jkun xaw Peter, ma jkunx espresso. Good morning, għax ħajibda jeqredda. Kif intom, hi, kollox tajjeb? Ehe, issa, skam tpalla jint, kif ħanim l-alvojt tijak? Sellem l-Adriana. Eh, all right, ma l-allum għanna maħna l-Adriana. Tal-anorakti. Bonġu. Weħed għallum. Waħdi, waħdi, Iva, waħdi. Weħed għallum. Itfawinna dik, eh? Waħdi, xorta il-ablab ta' jixrop u da' ma kollox il-ħaq. Umbad. Għallaj bir. Dik biex inti krisposta, ma bibatija. Meta tgħid l-irġiel mhumiex multitasking. All right. Kalta lija. Kessun, kessun. Sewa. Uxek. Bonġu Adriana. Mux kullħat l-istess, xorta. Inselmu l-lalan. Uxin sab naqran dispost. Naqra ma jiflax, Iva. Zgurat jarani midda. Mandiġ dubju li jett jarana. Bonġu Alan. Grazzi li s-soltu tkun maħna. Illum għanna l-Adriana bis. Ma xorta ħat uħroġ l-tanis, ta? Mela, mux itnej pravi. Itnej pravi. Issa, sellim. Inselmu l-kameramen. Kamera person. Rejt ewma. Emi? Dak tal-karawet. Nfuglu, għahna nejdulu. Attara! Mux emmi l-pizzellu. Tafli għawemmi tal-pizzelli. U kol, eħe. Dak il-fuglu. Il-fuglu. Aħna nejdulu. U għat għanna l-dillion million euros dak. Sa daw ma nifim xala weħed dillion, dillan, dillion. Għara, tajba di. Mala. Nsemmijom, jenna. Dillion. Dillion. Għax għommu rita esperes li għanda ħafna miljoni, rita nsemmiħ miljen. Għat għalet imbom toċċajt nsemmiħ miljen it-tifel. Għalet semmitu dillion. Għalet semmitu dillion. Għatikka mux miljen. Miljen, flok miljen. Mela, l-loop u s-sound, si posta għanna l-Vince, grazzi Vince tal-kafe li għamilli. Vince, għamilu l-ek il-kafe. Mela, George, mela, George. Bonġu, Vince, tina naqra sound fil-studio, għalli nitlu naqra fil-atmosfera. All right, emmijet. Emmijet. Emmijet, irkupra minn għala li għamillek il-kafe. George, George, et jikordina il-program tal-lum, imma direzzjoni jata Louis Aġuz. U Gianluca Falzon, u trasmissjoni tafta minn illum? Fenna, skam jimbidlu. Ton Kamil illum. Ton Kamil? Arretton! Arrajt, dak, ħadida dal-ħodu. Minna unu ftit tal-ħin iħor, ħan iġna għrista s-serjeta. Minna unu ftit tal-ħin iħor, seri konna maħna l-pediatra, Dr. Joseph Mitzi, illum seri kunet jitkellem dwar il-ħalipa t-tarbija. Dwar il-breastfeeding, dwar il-ħalib tal-formula u għallura naf li dal-ħin ikun hemm ħafna ġenituri li niseguna, ikun hemm anke ġenituri li bħalissa jinsabu bil-lif tal-maternità m'għaliex anke nirċievu messaġġi minn ħatakom għallura żgur li ser tkun sezzjoni interessanti fejn anke intom tkunu tistgħu tintervjenu b'mod dirett fuq 212-27-15-6. Aktar tard ikolna call Agnes and Win. Ejva. Is-sezzjoni tiegħek? Eħe. Preparajt xi ħaġa llum? Eħe ta'. Eħe. Uwi, wasa naraw. Bat mux nitken nitħattu naqra. Għara ma terġaż. Ta' billi tal-podġaman. Għara. Għax ma kienx podġaman. Ta' nari tnejn. Għala, ma mux vera. Għara ma terġaż ta' billi tal-podġaman. Għax nara u nitħaq. U meta ngħid naraw titħa anka intom it-telespettaturi tistgħu titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Hemmhekk aħna jkollna s-sezzjonijiet ta' Agnes Pandolfino. Koll hemmhekk, titnurhom kif jistgħu jsibuhom. Ara, itħlu fuq il-paġna tagħna. Morru fuq is-sezzjoni videos. Eħe. Tajjeb, u fuq is-sezzjoni videos hemmhekk hemm, araw. Il-videos kollha li aħna ntellgħu. Messaġġi promozzjonali, l-espresso notice board, Agnes's Corner, is-sezzjonijiet ta' Agnes Pandolfino. Araw, tistgħu tarawha x'int tridu
u meta tridu. Ma sabanka l-program kollu live u ikun fil-videos? Iva, il-program live ikun fuq videos, il-program ikun on demand ukoll fuq is-site1.com.mt, per eżempju, dan huwa l-program tal-bira. Eżatt, u tistgħu tagħmlu fast forward, rewind, x'kien tridu intom. Eżatt. Li tridu insomma. Idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u żommuha ħajja il-paġna ta' Facebook. Anytime. Anytime. U anywhere. U anywhere. Tkun fejn tkun fid-dinja. U insellmu lil dawk li qegħdin isegwuna anke live fuq Facebook, min qed isegwuna minn fuq tal-linja. Mela. Min qed isegwina minn xi poliklinik waqt li jkun qegħdin nistennew. Qed jefel kju. Vera. Mill-Awstralja, mill-Ġermanja. Inselmula. Għandna ħafna telespaċċaturi. Issa, illum apparti il-pedjatra ara hawnhekk għandna fuq one.com.mt u ħanorukom kif tistgħu titħlu fuq l-on-demand hemmhekk bħalissa jorikom li għaddej Espresso, tistgħu titħlu hemmhekk. Tiklikjaw fuq Espresso u taraw il-programm on demand x'kien tritu meta trid. Tajjeb. Volder idika għal minn m'għandux fejx il-bug. Iva. Jidħol bil-bugin. Google. Jidħol Google. Tikteb one.com.mt. Eħe. U titlalek il-portal. U titlalek dik, jekk m'għandekx fejx il-bug. Tista' tara hekk. Issa, ħbieb. Google. Bugi night. Da mux jgħet sebda. Mux jgħet bil-bugi. Mux bugi li jgħidulu. Google. Owi, jwa. Mela Google. Google, tomato, tomato, potato, potato. Għalli niftemu. Alright, hej. Isma nibdow fil-kċina. Ok. Mela nibdow fil-kċina. Illum se nagħmlu stuffat nej ta' ċiċri u ħaxix bil-kuskus tal-pastard pikkanti. Din hija riċetta għal sitt persuni, għandna ħafna ingredienti ma ser natwilkom ukoll, tajjeb, pass. Mela, dan huwa ikel vegan u bla glutina. Issa din tidrawhom sew, qegħdin tidrawhom sew l-Adriana u l-Lalan kullar terba lhom għandna l-Adriana biss, imma qegħdin tidraw sew li kullar terba jkollna ikel vegan u bla glutina. Mela, se nqasmu f'sezzjonijiet u x'hekk ir-riċetta tal-lum. Mela, għat-salza, għal-ħaxix u għal-kuskus tal-passart. Mela, għat-salza għandna bżonn kikra ta' dam imqaddet u jiena dal-għodu tiġettina. Dak it-tadam. Żewġ kuċċarini żejt taż-żebbuġa, nofs kuċċarina kemun mitħun, nofs kuċċarina turmerik, nofs kuċċarina melħ roża, kwart ta' kuċċarina kannella, meraq ta' nofs l-ummija. Sa' naf li hemm ħafna ingredienti ma jimpurtax. Aktar tard nerġgħu nirrepetuhom. Taħ naqrahom kollha, imma aktar tard matul il-programm jew jiena jew hekk nies nerġgħu nadduhomkom ukoll, apparti li jkunu fuq il-Facebook ukoll. Mela, issa, għal ħaxix għandna bżonn arabalija, tzunnarija, nofs kikra ċiċri sprouted. Sprouted, mela għandna. Għandna sprouted. Għandna għatlare. Għatlar. Mela wara l-period nagħmlu R, Gianluca, sprouted. U jidet, ta' marfa kreħbet. Leħet, ma l-intendu ma baffarijiet. Jena, irrit nħakru nismija, ket nejt, et nejt, kif et naqra ek? Dik li irrit nejt, differi ma nax kif bandu najt. Issa, għal-kuskus tal-pastar ta' nabżon pastar dam għatta, oxra ta' laringġa, mera ta' nofs laringġa, kuċċarina turmerik, nofs kuċċarina kemun mitħun, nofs kuċċarina kannella, nofs kuċċarina tursin nixef, marfa cranberries, marfa ġews, niskata melħ roża u niskata bżar jaħra. Spjega na ser namlu. Mela, bażikament dan huwa isu insalata. Bistil Marokkina, tal-Afrika ta' fuq jużaw ħafna il-kannella, il-kemmun, jużaw ħafna spices. Bażikament ħanamlu sodda bil-insalata, u mbagħad nagħmlu il-ħaxix bit-salza u fuq u nagħmlu il-kuskus tal-pastard. Jiġifieri ħanamlu base għax meta ngħidu sodda. Jiġifieri il-bażi. Il-bażi bl-ispinaċi, bil-kejl, tista' tużaw il-ħas. Alright, għandna l-ingredienti fil- Eżatt. Hawnhekk. Eħe, mbagħad. Mbagħad nagħmlu l-arabali u l-tzunnarija bit-salza u mbagħad fuq nagħmlu dak il-kuskus anke bħala tiżjin fl-aħħar tal-programm ma taraw kemm hu sabiħ u preżentabbli. Aktar tard mbagħad ser nagħmlu t-tieni riċetta tagħna. Rombli tal-kannella. Jew cinnamon rolls. Cinnamon rolls. Cinnamon rolls. Tajjeb aħna ovvjament ngħidhom bil-Malti. Eżatt. Tajjeb. Mela rombli tal-kannella, issa għall-laġina għandna bżonn. Żewġ kikri
ħafur. Jew oats. Oats. Ejwa, ma tu vera, ma tkomx taf eżatt ix-xinuma. Mela, rombli tal-kannella, żewġ kikri ħafur. 25 tamla, nofs kuċċarina kardamomu, vanilla u kwart ta' kuċċarina melħ. Issa għalmili għandna bżonn 20 tamla, nofs kuċċarina kannella, miżgata melħ roża u tliet imgħarref ilma. Dawk għarrombi tal-kannella, spjegħana naqra x'se nagħmlu hawnhekk ħallissa mu niltaqa' mal-pedjatra mbagħad ovvjament naraw fi x'inkun wasalna. Naġen. Mela, bil-permezz tal-tamal u tal-oats, nagħmlu issa ġina fejjina bil-lemmu banit nagħmilha ċatta. Alright, mbagħad fuqha nifrex il-qisu bħal il-karamel bid-dates u nħallija toqgħod fil-friġġ. Mbagħad fl-aħħar tal-programm nibda naqtaħħa u nirrombla. Alright, mela jiena ħammorru għal ftit riklami tajjeb ħbieb. Wara riklami se niltaqa' mal-pedjatra kif qedtilkom illum sir nitkellem dwar il-ħalipa tarbija u mbagħad niġi ħdejku naraw fiex inkun wasalna. Interessanti, ta' vera interessanti. Bla dubju, bla dubju, jiena jekk ikollok xi waħda żejda minn dawk it-todhom imqaddet. Taħseb fija, Adriana. Mela ħammorru għal ftit riklami. Għandi bżar. Għamili lu pikkanti. Ija, deja, tajba. Għad, kujita, għegħdiz. Tlet minuti riklami, ħbib, u bad niflu għal-pedjatra. Iba t-SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Aħti dera differenti lil-kamra ta' sodda tijak u zuħ l-istabiliment ta' CBR Limited. ħalluqa, intu sejjel lejn l-aeroport. Emmissib varjeta kbira ta' sodot ta' kwalità għolja b'iħ verament b'saħtu u mamulin kolla bl-idejn. Bħalissa qed jinbijgħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Davide Zenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Kreditu b'xejn ma' Rettaċ Fon. Kull min jaqleb Rettaċ Fon jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidden in-numri. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnatfu minn Lawrence Upholstery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Films ġodda, films mill-passat, personalitajiet u ħafna ħafna aktar. Mela naqdu miegħi Rut Frendo għal Popcorn, il-programm li jdaħħalna fid-dinja tax-ċinema. Popcorn jixxandar kull nhar ta' ġimgħa fl-erbgħa u nofsu ħamsa ta' filgħaxija dejjem fuq One.
qabel ma twellet l-om trid tieħu deċiżjoni jekk treddax it-tarbija jew tagħtihiex tixrob ħalib tal-formula. X'inhuma l-benefiċċji tal-ħalib tal-om? X'inhuma l-isfidi? Għaliex ħafna ommijiet jagħżlu li ma jreddawx jew jifqu malajr? Jitkellem dwar il-ħalib għat-tarbija dirett waqt espresso il-pedjatra Dr. Joseph Mizzi. Għalna l-ura mal-pedjatra Dr. Joseph Mizzi u kif rajtu propju f'dan il-filmat illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-ħalib għat-tarbija, ovvjament hemm żewġ għażliet, jew il-ħalib naturali tal-om, jew inkella l-ħalib tal-formula. Fil-filmat l-għon ed bonġu, dottore, grazzi. Grazzi li tinsab maħna, il-pedjatra Dr. Joseph Mizzi, ser niftħu l-linji minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Ta' ġifri sa' niggwidakom meta minkunu ser niftħu l-linji ħalli jekk hemm min jixtieq jistaqsi dwar dan is-suġġett napprezza ħafna. Illi l-mistoqsijiet ikunu fuq is-suġġett li qegħdin nitkellmu. Ġifri jekk għandkom xi suġġetti oħra jew inkellu mistoqsijiet oħra ħjar maċċemplu x'imma tkellmu nofer jew tibgħatulna messaġġ u niddiskutuhom darb'oħra tajjeb. Mela, fil-filmat staqsejna illi meta mit kunt ila, trid tipprepara u tiddeċiedi jekkux ser tagħti s-sider għaw l-ħalib tas-sider jew inkella l-ħalib tal-formula. Jiġifieri dik hija deċiżjoni li tagħmilha waqt li inti tistenna t-tarbija. U preferibilment tagħmilha meta tkun informata x'inhuma l-benefiċċji u x'inhuma wkoll l-isfidi tal-breastfeeding għax ma rridux impinġu stampa wisq sabiħa tal-breastfeeding bħal kieku kollox. Easy, skużani, u naturali, u l-baby ma jkollu lebda problemi. Kultant, nkunu pozittivi iżejjed, imbagħad meta l-om tiġi fil-prattika, fil-realtà, tgħid, danu diffiċli. Ġifieri rridu nkunu aħna stess onesti mal-ommijiet waqt li qegħdin għadhom tqal, nimpinġulhom stampa reali tas-sitwazzjoni kif inhi. Ħankun ċar. L-aħjar għażla għal parti l-kbira ta' tfal, eċċezzjonijiet waħdiet, ili jixorbu u jingħataw il-ħalib ta' ommu. U għal-ħalib uman għal tarbija umana. Meta mbagħad aħna nippruvaw nikkupjaw il-ħalib tal-om billi nużaw ħalib tal-baqra, nżidu nnaqsu miegħu u nimmodifikaw, isek għandek il-Mona Lisa li hemm il-Louvre u xi ħadd jipprova jikkupjaw. Jew jieħdilha ritrat, issa t-tifla tiegħi tipprova tpinġi l-Mona Lisa. Iġġiba tixbaħha b'xi mod, imma l-valur tal-formula miegħek laqqas biss jibda meta tikkomparah mal-ħalib naturali. Inti fejn kux qed nifhem tajjeb. Inti fi kliemek qed tgħid illi l-aħjar għażla hija l-għażla naturali tal-ħalib tal-om. Però rridu nkunu onesti illi fir-realtà meta tiġi assiju nnof fil-prattika. Mhux daqshekk faċli biex tagħti l-ħalib tas-sider. Qed ngħid nifhem tajjeb. Jiġifieri rridu nkunu onesti u rridu nippreparaw lill-ommijiet illi iva dak huwa l-aħjar ħalib, però fil-prattika ħajkun hemm id-diffikultà u hemm impenn ikbar iva, trid tagħmel impenn ikbar. U ibda biex meta tagħti fl-ixkun ħalib tal-formula, il-baby taf id-dum tliet sigħat erba' sigħat qabel ma terġa' tibki. Għal-ħalib, għaliex il-ħalib tal-formula huwa tant tqil għall-istonku tagħhom biex iddiġeruh li jimliku jżommuhom iktar. Fil-waqt li l-ħalib tal-om għaliex huwa digested aktar easy, aktar malajr għax huwa ntis għalhekk, sija sagħtejn wara tkun tarbija terġa' turik li tixrob. U skużi mhux binhar biss, imma għandek il-lejl ukoll. U għandek hom li għadha kemm weldet, għajjiena. Tarbija ġdida, kollox ġdid. U mqabda ma tarbija il-parti l-kbira tal-ġurnata u tal-lejl bla ma qed torqod, dik hija sfida kbira. U l-om għandha bżonn ħafna support mir-raġel tagħha, jekk in-nannit jista' jagħtu daqqa tit, iridu jagħtuha daqqa tit biex jgħinuha fid-dar, u mhux jiskaraġġuha billi u tieħbot il dak għax dak ħadd toqtlu bil-ġuħ pereżempju u kummenti bħal dawk. Le, l-om għandha bżonn min jgħinhom min jissapportja.
U meta jinqaraw il-problemi, għax problemi tista' tgħid fil-bidu ħajnqaraw dejjem, speċjalment kif tkunhom l-ewwel darba bla esperjenza. Illum għandna servizz tal-breastfeeding clinic fejn jagħtuk għajnuna pratika anke kif tpoġġi l-baby biex ma tweġġax. Ikun jistgħu jassigurawk li t-tarbija qiegħda tikber. Qiegħda tikber sewwa. Qed titkellem b'mod realistiku wkoll. Ġifieri għaliex eħe, fil-prattika lejja tal-om tkun hemmhekk, il-bidla fil-familja tkun hemmhekk, ġifieri huwa tajjeb illi ngħidu l-fatti kif inhuma għaliex b'mod realistiku, mbagħad l-om u l-missier iridu jkampaw ma' t-tarbija. Jekk inti bħala om ma tkun inti om ġdida. Qed tistenna tarbija. Ma tgħaddilx minn moħħok l-impenn illi ser jiġi fuqek la darba t-tarbija titwieled. Imma aħna fil-filmat saqsejna qabel ma twellet l-om trid tiddeċiedi. Kif ser tiddeċiedi? Sajjna naf li jeżistu l-korsijiet ta' qabel it-twelid u jitkellmu wkoll dwar il-breastfeeding u jagħmlu u mhux ipenġulek, jgħidulek l-istampa kollha. U għaf dak il-moment li trid tiddeċiedi jekk inti trid tkun preparata anke mentalment li inti la titwieled it-tarbija ħa tibda breastfeeding. Jekk inti m'intix preparata minn qabel, meta tiġi fuqek it-tarbija, ma l-ewwel intop li jinqala tagħti bottil u daqshekk il-breastfeeding jaqaf kollox. Inti trid tkun informata x'inhu huma l-benefiċċju tal-breastfeeding għat-tarbija l-ewwel nett u anke fil-verità għalik ukoll bħala hom. Per eżempju, għan semmi din biex nkun semmejta malajr. Om li qiegħda tredda ħad titlef il-pis ta' wara tqala aktar malajr, l-utru ħajerġa' jiġi f'postu aktar malajr, u hemm benefiċċji anke fit-tu. Per eżempju, nafu li breastfeeding huwa jippreveni jew huwa jipproteġi lilhom minn breast cancer u cancer oħra fil-futur tagħha. Ġifieri qed tagħmel anke pjaċir li l-annifisa. Però l-tarbija, għax ħana primarjament fuq it-tarbija, l-ħalib tal-om huwa ħalib maħsub għat-tarbija. Huwa temperatura perfetta, huwa digested mod faċli, fih ħafna antibodies illi ħajjgħinu l-tarbija biex ikollha inqas infezzjonijiet, u mhix qed ngħid mhux se jkollha xejn infezzjonijiet, imma inqas infezzjonijiet. Possibilment jipproteġi wkoll kontra allerġija, jipproteġi kontra cot death. Dawn huma vantaġġi reali. Dan jgħotta trabi kollha. Dak li huma premature, dak li jkunu twieldu qabel iż-żmien, għalihom il-breast milk jaf isalvalhom ħajjithom, litteralment. Jiġifieri f'każ bħal dawk lil dawn l-ommijiet ngħinuhom ħafna biex jipproduċu anke ammont iżgħar ta' ħalib għall-baby preterm tagħhom għaliex għat-tarbija preterm il-breastfeeding jaf ikun life saving. Mela ser niftħu l-linijiet tagħna meta fuq l-istazzjonijiet ta' Espresso jkunu qosra, informattivi, dritt tal-punt, allura napprezza ħafna l-mistoqsijiet ikunu konċiżi. Jekk mhux ser tistaqsu mistoqsija fuq il-breastfeeding jew inkella l-ħalib tal-formula, aħjar ma ċemplux tajjeb, ġifri mhux biex ma nieħdu spjaċir nitkellmu magħkom, imma ħalli d-diskursata tibqa' relatata mas-suġġett. 2127915 jew inkella 2127916. Tisma' ġenituri li jgħidulek jiena domt 9 xhur, jiena domt 6 xhur. Issa hemm żewġ modi kif wieħed jieqaf mill-breastfeeding, jew għax tiddeċidilhom li tieqaf minħabba ċertu sitwazzjonijiet li qed insemmu. Imma hemm sitwazzjoni fejn it-tarbija tibda tirrifjuta. Ġifieri li huwa rakkomandat li għall-ewwel 6 xhur wara li twieldu trabi jkunu jingħataw il-ħalib tal-om biss. U madwar 6 xhur, jew forsi ftit qabel, wieħed jista' jibda l-ewwel ikel, ftit ikel, ftit ħaxix u affarijiet hekk. Ġeneralment imbagħad meta jibda l-ikel, il-ħalib jonqos, ġifieri l-bżonn tal-ħalib jonqos, u sa sena naħseb wieħed huwa rrakkomandat li tibqa' tagħti sa sena jew sakemm huwa komdu għalik bħala omm jew għat-tarbija tiegħek. Semmejt l-ikel. Iva. Meta tibda l-ikel jiġifieri? Biex tibbilanġa bejn l-ikel u l-ħalib mbagħad. Eħe, l-ikel jinbeda qisu madwar 6 xhur, però ċertament qatt qabel 4 xhur. U l-aħjar jiddependu wkoll mit-tarbija partikolari tiegħek turi interess fl-ikel u dak huwa żmien meta tibda ftit ħaxix. M'hemm xi għaġla partikolari biex tibda l-ikel. Breastfeeding. Iva. Ġifieri la darba bdejt l-ikel u mbagħad tibbilanċ. Awtomatikament jekk qed tiekol iktar it-tarbija, awtomatikament il-ħalib
jew id-domanda għalha li jibtonqos. It-tarbija stess ibda torik. Ivi, ivi. Semmejt il-benefiċċji ta' breastfeeding, imma ma semmejx l-aktar wieħed importanti fosthom kollha. L-ikbar benefiċċju tal-breastfeeding huwa illi t-tarbija tikber bir-rata normali naturali tagħha. Kulħadd l-omijiet kollha jafu l-growth charts, dawk iċ-charts nużaw fil-ktieb tat-tarbija. Idealment it-tarbija tikber matul waħda minn dawk il-linji. Matul waħda minn dawk il-linji. Mhux taqbeż mill-linja għal fuqha għal fuqha għal fuqha. Dik iż-żieda dak il-growth eċċessiv ħafna drabi li naraw meta t-tfal ikunu qegħdin jixorbu ħalib tal-formula, tkun bdejthom fitri il-ħażina. Bħal meta għandek kumpass, il-kumpass li ninnavigaw bih fuq il-baħar, u tieħu żewġ degrees falz. Żewġ degrees fil-bidu dak in-nofs kilo żejjed li żiedet, għal bidu ma jagħmel l-ebda differenza. Min tiqbad direzzjoni ħażina li matul is-snin, dak ħajfisser li ħafna trabi li jkunu bottle fed ikollhom problema bl-obeżità aktar quddiem. Waqt li dawk li jkunu kibru bir-rata naturali tagħhom miexja matul linja u mhux jaqbżu mill-linja l-oħra, dawk għandhom tendenza li jkunu protetti kontra l-obeżità. Jiġifieri minnu naqra qawwi jista' jwaħħal f'ommu illi meta kien żgħir bħali kien qed tagħtni l-formi. Mela, għandna żewġ telefonati ħan ieħduhom. Ta' bonġu nsellimlek. Hello? Għajdinna? Qed jisimek, ta' jekk tistgħu tollona naqra l-volum hawnhekk aħjar. Għajdinna? Għandha tena. Ikol kollox, isiri fil-ħodu mal-ġurnata, tikol ikel normali bħalna. Mbagħad issa l-għaxija għal xi bisa l-għaxra tkun trid il-formula, xikret fuq il-formula. Issa jiena mistoqsija għandi li qed pereżempju ndija ħalib tal-benna ma ssiri fil-ħodu. Infixkila jew ħażin dak inti il-formula fil-għaxija u ħalib tal-benna b'dembi fil-ħodu jew. Il-ħalib fil-ħodu qed tiewla ma' ssiri li jew waħdu? Le tinstaqsi ma tintjula ma tintja il-benna fil-ħodu pereżempju ma xi siri l-formula fil-għaxija. Okej. Alright? Mela. Okej, grazzi isma' nemmen fuq televizjoni. Dod, nistgħu nieħdu telefonata l-oħra. Bil-qalb kollha, bil-qalb. Tam, ma ħan ieħdu l-aħħar telefonata, nsellimlek, bonġu. Bonġu, għajdinna. Hi, good morning. Good morning, għajdinna. Laħġa fuq ta' programm. Grazzi. Mela, xtaqt ngħidilkom jekk jox bakan de baby ta' 2 months jiena. U ovvjament I was breastfeeding. Kienet isbaħ ħaġa li qabsajt nagħmel, però kelli bżonn nagħmel surgery oħra wara xarejn u ovvjament il-surgeon tiegħi qal li I have to stop breastfeeding. Okay. Però li għamilt jiena I kept on expressing ħalli l-baby during the surgery tibqa' tieħu l-breast milk tiegħi fil-bottle. Però mbagħad wara s-surgery complete nexpressia ħalli to keep the flow coming. L-ġara jisu l-body tagħna li tkun jaf. Daqqa waħda l-ħalib baqa' fi kollu kompletament, ma baqax jiġi. Alla volja bqajt nexpressja provajt ma nħux painkillers apposta ġifieri biex nipprova kemm jista' jkun inkompli l-breastfeeding. Issa it's been 2 weeks, 3 weeks li l-baby tkelli nfaħ fuq formula mhux by choice, ġifieri mhux ħsiet jiena. Dawn ċirkustanzi, hemm xi mod fejn il-breast milk jerġa' jiġi jew hemm xi ħaġa oħra fejn naf inkun nista' nagħmel Okay. Iva, grazzi. Grazzi tal-mistoqsija interessanti ħafna. Proset. Ma ħanibdew mill-ewwel waħda tal-ħalib fil-ħodu. Nirrispondi l-aħħar waħda. Nissuġġerilha tkellem il-breastfeeding clinic. Għax mhux faċli imma mhux impossibbli li terġa' tipproduċi l-ħalib. Tkellem lill-midwives tal-breastfeeding clinic u jekk jistgħu jgħinuha ma' ħadd aktar kwalifikat minnhom biex jgħinuha. L-oħra saqsiet fuq il-ħalib, meta jagħlqu sena jista' wieħed jaqleb il-ħalib pasturizzat normali, imma billi jagħtu follow-on milk formula fil-għaxija qabel jorqdu mhix xi ħaġa ħażina lanqas, speċjalment jekk ikunu tfal li jkunu fasi għall ikel, li dawn ikunu tfal li ma tanċiklu varjetà ta' ikel. Rid ngħid qed tagħtih il-ħalib fl-għaxija f'xi 10 ta' billejl. Fl-10 ta' billejl dak it-tifel messu jkun ilu 6 sagħtejn rieqed. L-sleep routine għandha tkun li fit-8 jkun fil-kott tiegħu biex sa 8:30 jkun raqgħet, jiġifieri ma jraqduhomx
tard ħafna. Nerġa' mullura għal dik illi kellha tieqaf tredda u tinnota anke mit-tonalità tagħha kienet turi li din tixtieq jew xtaqet tkompli u għamlet minn kollox biex tkompli imma ċirkostanzi kienu mod li ma setax tkompli. Ħafna nisa jiġrilhom hekk. U importanti illi ixni ċirkostanza jekk l-om ikolla tieqaf jew addirittura tażel li tieqaf milli tredda u tibda tagħti botil li aħna kemm jekk aħna relatives, kemm jekk aħna healthcare workers u professjonali, ma nġaluhomx iħossuha bħalli kieku qegħdin jagħmlu xi dnub kbir li jaqalbu minn brest għal botil. L-om dejjem għandha tkun issapportjata ixini d-deċiżjoni tagħha. Fl-aħħar mill-aħħar aħna ma rridux illi fl-aħħar intellgħu il-bandiera u ngħidu għax jiena reddajt li t-tifel jintajtu breast milk. Fl-aħħar mill-aħħar rridu tfal b'saħħithom li qegħdin jikbru sew u ommijiet li huma wkoll ferħana bi fitrobbija ta' wliedhom. Ma naħsibx li huwa sew li npoġġu pressure eċċessiva fuq dawk l-ommijiet li ma jridux ikomplu jew għażlu ma jagħtux breastfeeding. Bħalli kieku huma second class. Huma ommijiet li fiċ-ċirkostanzi partikolari tagħhom għażlu li jagħtu li t-tarbija formula milk u bil-formula milk it-tarbija ħad ikber ukoll. Naqbel miegħek perfettament. Ser nagħmilek sedina biex il-ġimgħa d-dieħla jekk ma jimpurtax inkompli nitkellmu fuq dan is-suġġett għaliex għandi wieħed għandi xi sitt messaġġi mistoqsijiet minn antiġenituri li daħlu naf li inti tipprepara wkoll is-suġġetti minn ġimgħa għal ġimgħa, ma ser nitlob lit-telespettaturi kollha li batunna fuq Facebook, jiġifieri waqt li kien qed jitkellem il-pedjatra Dr. Joseph Mizzi, kont qed nara xi kummenti li dieħlin anke fuq Facebook, għandi mill-inqas sitt messaġġi kollha indirizzati għalik, jiġifieri il-ġimgħa d-dieħla minn flok nagħmlu feature u niddiskutu l-feature inwieġbu il-telespettaturi. Bil-qalb kollha wejn. Grazzi ħafna, napprezza ħafna l-impenn ta' Dr. Joseph Mizzi wkoll waqt il-programm ta' Nespresso aħna ħalli tkompli l-ġurnata li xnaf li tkun ġittar ħafna tfal illum. Grazzi ħafna. Sa dan it-tant ħa mmorru għal messaġġ promozzjonali se niltaqa' ma' Carmenu u Model Elegance. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali flimkien miegħi Carmenu, nsellimlek Carmenu, grazzi li tinsab magħna u nsellem ukoll l-istaff ta' Model Elegance li naf li jgħinu lil ħafna tal-ispettaturi tagħna. U allura llum se nurukom aktar ħwejjeġ tal-okkażjoni u x'vera. Nibdew bil-manekkini kan. Mela ħanibdew bil-manekkini hawnhekk qegħdin naraw żewġ outfits ta' l-okkażjoni. Ħbieb, ma nistgħux inġibu kollox hawnhekk. Eżatt. Carmenu għandu nara ma naf li għandek stock mimli ħanut bis-stock ġdid u x'vera. Ħanibdew bl-ewwel libsa tal-okkażjoni. Prezzijiet tajbin ħafna. Naf il-biesi ta' kwalità għaliex anke naf telespettaturi li jkellmuna fuq hekk li ġieli xtraw mand Carmenu jgħidulna ħriġna ta' nies vera kan. Mela ħanibdew b'din l-ewwel. Mela l-ewwel qiegħda evening wejn huwa min hija dik il-panċovera sabiħa għall-maqqa wkoll. Qiegħda prezz tajjeb għal xi 52 euro dik. Kemm qiegħda? Biss l-evening u mbagħad għandek 29 euro il-panċo. Prezzijiet ta' vera, u għal dawk il-modelli li sewna. Prezzijiet. Vera jkollhom il-lent dak it-tul ħafna vera hija twila din l-libsa wejn. Proses. Mela ħa morru fuq it-tieni manekkina. Hija l-libsa kollha hawn layers layers qiegħda. Għandha daqsxejn sequins, daqsxejn pressure. Vera jkollok tiġ vintage. Eżattament. Għaliex bħal sar popolari ħafna dawn it-tiġijiet vintage, ideali ħafna. Sabiħa wkoll. Jew anke morning weddings ukoll wejn. Għandkom kuluri differenti ħbieb ħwejjeġ tal-okkażjoni, stili differenti u serħu moħħkom illi mhux se jkunu xi 10 minna dik. Ġifieri serħu moħħkom prezzijiet tajbin, però morru jiġru għand Model Elegance. Ejdu isma, jiena rajt dik l-outfit, rajt dik il-libsa tal-okkażjoni għax bitti nixtieq nipprova. Itħallux ħafna imma, għax naf li jinħatfu vera kan. Mela. Diversi tal-biesi anke tista' tilbisu mal-preċetti daw. Issa hawnhekk morna xi ħaġa ktar casual. Xifon ukoll iwa casual smart. Casual smart. Dak anke young mother ikun tgħidlek lej jinrid tibqa' nilbisha libsa. Jew għall-festa jew hekk. Vera, vera. Ħelwin ukoll wejn. U anke jkunu ġejjin l-okkażjonijiet ta' lajt u hekk jibda dak li jkun tajjeb illi jibda jipprepara diversi kuluri, il-kuluri pastell jibqgħu popolari ħafna f'dawn iż-żminijiet. Ħelwin ukoll u sajżis kbar ħafna dawk wejn. Anke jilbsu 22 ukoll.
Issa hawnhekk dawn huma smart casual, casual, allura sibu aktar items, hawnhekk ma nkunux nistgħu nġibu kollox, imma hemm kuluri differenti. Morru jiġru għand model elegance, għaliex naffi ċert li jekk qed taraw xi ħaġa li qed toġobkom bħalissa, ser tixtru xi ħaġa oħra magħha meta tmorru għax il-ħanut huwa mimli. Dak huma omos tad-denim hemm tliet kuluri wkoll hemm l-army green, il-ċelesta ċara u l-blue jeans ukoll. Hemm xi ħaġa oħrajn omos hekk kara wejn. Ħelwin? Aħna nispjegaw bil-mod, ħalli kemm issa jkun light insaraw mbagħad attenzjoni, ħalli jekk taraw xaġa li toġobkom. Vera huma sbieħ wejn tal-mument issa. Qegħdin taraw in-numru tat-telefon ħbieb. Jekk tixtieq aktar informazzjoni fosthom pereżempju nafi ċemplu fi x'ħin jiftħu model elegance pereżempju. Mid-disa ta' filgħodu sa nofsija u nerġgħu niftħu mill-erba' sas-seba'. Jew dak li jkun jixtieq iċempel biex jarek ikunx fadal mill-items li nkunu rajn orejna. Għaliex jiena naf ġieli ċempel li Karmenu jgħid li wejn li orejna tiġa telqu. Ġieli tħallu xallaħħar. Blawsi soħrajn bil-komba ta' jisu ta' tajt snejklu. Mela sabiħa li. Ġaketta stil ta' Chanel style. U koll anka fuq xi denim. Xi blawsi sizes kbar ukoll. Dejjem hemm anke l-mint u l-bluna dik. Xi cardigans soħrajn. Ħelwin. Mela fadli najsu l-aħħar żewġ minuti, Karmen ħanuru aktar items, infakkar li għand model elegance, issibu anka żraben tal-okkażjoni, jekk għandkom bżonn xi handbags tal-okkażjoni, xi handbags oħrajn, aċċessorji tindew minn kollox. Morru għand Karmen u tgħidu wejn sewwa jgħid għax ħanut mimli. Vera. U dejjem differenti, Karmen. Dejjem differenti. Importanti hu. Din għandha anke l-buttuni jsom it-tip hekk. Par ma kunta la rusa, dak il-bottuni miksiji. Vera ħelwa. Aktar? Hemm xi lbisi oħrajnek, kara. Nistgħu din inqablu la dar sendil magħha wejn. Naħlu nadaw is-sendils vera sbieħ bl-istess kaljer tagħha dik. Mela fadlilna l-aħħar minuta kanu ħana raw naqra żraben jekk id-direttur jisej fokali naqra fuq żraben hemm huma. Qed taraw araw xi ġmiel ta' żraben għandhom ukoll prezzijiet tajbin ukoll grazzi għal Karmen u Model Elegance. Mela. Hemm xi ħaġa oħra. Tip ta' coat sec ta' Zara ta' tfajliet. Ħelbina fuq ir-roża u fuq ċelesti wkoll. Qegħdin taraw find us on Facebook. Dawk it-telespettaturi illi forsi ma laħqux dan ir-riklam mill-bidu tistgħu tarawh fuq Facebook u anke jkun hemm aktar mill-istokk hux vera x'għandek ma nġibux kollox. U hemm tip tal-biesi bil-fanċow hekk ħelwin ukoll. Mela, nikkonkludu Karm. Nirxtieq nirringrazzjak illi ġejt hawnhekk, insellem għall-istaff tiegħek li naf li jaqdu ħafna telespettaturi meta tmorru għand Karmenu dejjem semmu li rajtu dan ir-riklam ħalli tikun xi ħaġa tad-diskont. Infakrukom illi l-ħadd filgħodu model elegance jiftħu buġibba. Nofs sena filgħodu. Grazzi Karmenu. Grazzi li ġejt hawnhekk, grazzi lilkom intom lilkom it-telespettaturi li segwejtu dan il-messaġġ promozzjonali ta' Model Elegance. Bat-SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbaħsa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela, tħanna lura hemmhekk rajtu kif tistgħu tibatu SMS, inkunu qegħdin ngħidu kelma ta' jiena. Jina u Adriana u l-kru sakemm intkom kunu qegħdin taraw dak il-filmat kif tistgħu tibatu SMS fuq 50-61-50-13. Ħanerġa' ntenni l-appell tiegħi dawk kollha li batudna messaġġ indirizzat lill-pedjatra. Kellna ħafna messaġġi b'mistoqsijiet interessanti. Il-ġimgħa d-dieħla il-pedjatra ser ikun qed iwieġeb il-mistoqsijiet tagħkom. Tgħidu li wejn ħa nistenna tal-ġimgħa d-dieħla. Naf. Imma il-ġimgħa d-dieħla minflok ħa nagħmlu suġġett li jiddeċiedi l-pedjatra ser inkun qed inwiġbu lilkom. Ta' ħbieb. Grazzi tal-messaġġi tagħkom. Sa dan it-tant jiena dħalt fil-kċina ħdejn Adriana. ċed namlu Adriana? Qed nagħmel it-tieni riċetta, qed nagħmel is-sinam, qed nagħmel l-ġina tas-cinnamon rolls. Bażikament tħant kollox tħadd l-oats mad-dates u qed naqqada sew mis-sewwek qed naraw li ġiet naqra naqa nixfa. Dal-każ jiena żittilha naqra ilma. Mela jekk forsi minn naħa tad-direzzjoni okej qegħdin naraw
Laġina, tajjeb. Rajt, jina niprovaw namlu kwadra. Mela nfakru li għal-laġina użajna żewġ kikri ħafur, ġifiri oats. 25 tamla, nofs kutxarina kardamomu, vanilla u kwart ta' kutxarina melħ. Issa daw tħantom inti din għaddi. Iwa tħantom bil-processor, mbagħad għamiltom fuq baking paper, baking paper għalli ma teħilx, laġina ma teħilx mal-karta. Għalet, kif din naraw, eżatt. Issa tagħmel baking paper minn fuq u minn isfel. Eżatt, u bil-embuba mbagħad immexxi għal fuq u l-isfel u fil-ġnub biex nagħmilha kwadra. Ma tkun lesta. Ma tkun lesta nagħmilha ġol l-fridge. Mela ġol fridge u nkun nista' qed tinqasam mal-fatt li mhijiex kiesħ ovvjament, imbagħad bl-idejn nkun nista' ktar nafasa u nrembilha. Formula laġina. Eżatt, eżatt. Tifakkar li aħna din nagħmlu l-rombli tal-kannella. Rombli tal-kannella. Is-cinnamon. Cinnamon rolls. Is-cinnamon. Imma mhux imsajrin, għax normali jkunu bl-aġina, bil-karamell ikunu msajrin. Daw le, daw bl-oats u bit-tamal. Mela, mekk qed intaraw l-ingredjenti grazzi għall-direzzjoni, mela għall-laġina li għadna kif orejnikom żewġ kikri ħafur, oats ġifieri, 25 tamla, nofs kuċċarina kardamomu, vanilla, kwarta kuċċarina melħ. Għaddiet kollox mill-blender u xi? Eżatt. U qed tifres kollox fuq dik il-baking paper, kemm minnaħa ta' taħt u kemm minnaħa ta' fuq ukoll u tiegħek daqqa bil-lembuba. Issa għall-mili, jew ma tħadd tispjegani iktar tard. Il-mili hija iktar tard. Ifhem, jina ktom ikolli ċans jina ħanamlu l-mirri, mbagħad nurjom kif jirrumblaw. Dikku bazz iddaħħala fil-friċ. Iva, importanti, ħalli toqgħod. Importanti. U fl-istess ħin ukoll il-ħadd qattajt għall-riċetta l-oħra tal-suffatni taċ-ċiċri u ħaxix b'kuskus tal-pastard pikkanti. Il-ħadd qattajt il-pastard u l-arabali, għamilt iz-salza, ħallejt ta' dama. Għalwejn? Il-salza bil-arenċu bil-lumi, għanna l-cranberries, un bat inħaltu kollox fl-axħar. Tid nibdew? Nkomplu. Nkomplu, insomma. Le, ma xawnek ti difri għem tajt l-ingredienti. Eżatt. Na tid nibdew norru, tajjeb? Mela le. Minx il-set, għat-salza, il-salza l-essa, u xek? Ekku. Il-salza l-essa, mela għan nissan urijilom naqra, jek ma jimpurtax. Naqqaxi. Għawnek għana, sur direttur. Mela, u għat-salza kena bżon, kikra ta' dam imqaddet. Żewġ kuċċarini żejt ta' żabbuġa, nofs kuċċarina kemmun mitħun, nofs kuċċarina turmerik, nofs kuċċarina melħ roża, kwarta kuċċarina kannella u meraq ta' nofs lumija. Qegħdin taraw. Mela dawk dik l-ingredjenti tar-rombli. Jekk nitlob naqra d-direzzjoni tuna l-ingredjenti tal-istuffat nej taċ-ċiċri. U ħaxix, hekk huwa, mela għadni kif qrajtilkom l-ingredjenti għat-salza. Qegħdin taraw hemmhekk l-ingredjenti tat-salza rajnija wkoll. Issa x'qed tagħmel hemmhekk hemm. Issa qed inqatta bil-mod fuq il-processor ikolna ġieli wkoll il-pals ngħidu aħna. Hemmhekk bdejt il-kuskus tal-pastard. Eżatt, eżatt, jiena qed inqatta u biċċiet żgħar biex jiġi qisu kuskus. Mbagħad inħaltu mal-meraq tal-larinġ. Mela mhekk il-pastard hemm qatta u xi. Eżatt, il-fjuri, eħe, il-fjuri tal-pastard. Ta' u hekk ovvjament jekk tinqattaħħom iktar żgħar ħalli nkun nista' iktar nkissilhom bil-processor. Mela tfajt il-pastard mqatta hemmhekk. Eżatt, eżatt. U mbagħad għandihom bil-food processor. Eżatt. Fl-istess ħin ħdejk hawnhekk għandi l-meraq tal-arenġ, għandi l-kemmun, il-kannella, il-qxur tal-arenġ. U mbagħad kemm inħallatom. Għax isek qed tagħmel. Iva, iva, għax likwidu. Diffiċli biex jidher. Mela hemmhekk qed titfa' l-pastard fil-food processor. Issa hawnhekk għandek il-qoxra ta' l-arinġa. Qoxra jew il-meraq tal-arinġ hemmhekk. It-tnejn li huma. Għandek il-qoxra tal-arinġa u l-meraq ta' nofs l-arinġa x'għandek iktar? Għandna l-kuċċarina turmeric, il-kemmun mitħun, il-nofs kuċċarina kemmun mitħun, il-nofs kuċċarina kannella, tursin, nofs kuċċarina tursin nixef. Dak huwa l-likwidu mbagħad meta nkisser il-pastard. Ġo zinġila baw li naqbatu nħallat il-nħallata mal-kuskus tal-pastard dik kemm il-cranberries u l-walnuts u l-ġews nħallata mal-larinċ. Mela, hekk spjegatilna wkoll
dak li qed tagħmel, ħanħallik tkompli, tajjeb. Sa dan it-tant hemm ħan itlob lid-direzzjoni forsi daħlulna naqra fil-paġna tagħna ta' Facebook, ħa naraw naqra x'qed jiġri fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, għandna ħafna kummenti wkoll li deħlin propju dalgħodu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, hekk huwa, aħna tellajna ritratt illum flimkien ma' Adriana wkoll, u għandna diversi kummenti, ħa nibda minn fuq naqra il-kummenti li qegħdin tibatulna intom sakemm jiena mmur niltaqa' wkoll mal-ħabiba tagħna Agnes Pandolfino. Charmaine Fenech ħili għaltinna proset ħafna tal-programm li tagħmlu wejna kulina u Agnes Pandolfino komplu sejrin hekk, keep it up. Mary Xrieħa bonġu Wayne u Agnes u l-crew, good day all. Għannetinna dawk il-żewġ pupi hemmhekk bil-qalb fuq dak il-bank. Alejandro Camilleri bonġu Wayne u Agnes u proset li t-tim. Betty Mikallef għaltinna bonġu edha narakom, good day lil-kulħadd Wayne u Agnes. Doris Portelli għaltina have a great day permessa dak il-pupu, grazzi. Doris Portelli, għakom b'nizlu aktar l-isfel, Katja Maria Paċ Farrugia. Bonġu zbiħi, sellili għal-Egnis, għax ħabiba tiegħi proset tal-programm. Ta' fali l-Katja Maria Paċ Farrugia. Iva, miskina, kienet sick, get well soon, sabiħa. Get well soon, mela. Lucy Camilleri, bonġu Wayne u Agnes u l-crew, Yvette Kennedy, bonġu proset tal-program, hello Agnes. Elis Bittabona, bonġu Wayne u Agnes u l-crew kollu, bonġu lill-Adriana unselli lill-Alan unajdulu get well soon. Thumbs up for Adriana, I'm sure she can make it. Good luck Adriana, grazzi Elizabeth. Betty Mikallef reġet kibbetina proset tal-missidnin bravi li kollom li kolkom fil-program Popolari Espresso. Doris Farrugia, bonġu Wayne u Agnes u l-crew, edha nara il-program ta'kom. Paolo Bungajlas, kitbidna bonġu Wayne, Agnes, il-Koki u l-kru kollu, il-ġurnata il-tajba, ħbib. Rita Catania, bonġu Wayne u Agnes, keep it up, good day. Twanjanna, bonġu lil-kulħadd, kemm intom ħelwin Wayne u Agnes, tferħu ħafna nis il-ġurnata tajba lil-kulħadd. Dorian Muscat, good morning, lovely. Sħani għafemmek, hemm ħafna iktar kummenti diħlin. U ta' dan aħna napprezzaw, minn qed jagħmlilna buongiorno, minn qed jagħmlilna beautiful, u minn qed jagħmlilna xi pupi hemmhekk, insomma, napprezzaw ħafna il-kummenti illi jkunu diħlin propju waqt dan il-programm. Mela, erġa' ġejt ħdejk jiena. Eħe. Qed inħoss naqa' frisk illum jien. Għax m'hawnx Peter u ma xellek. Ma xellekx il-heater. Ma xellekx il-heater. Għandu ngħid. Isma' wej. Ajdi. Kont taf li jeżistu different types of personalities inti. Iva, mela, mhux kulħadd għandu l-karattru tiegħu ngħid jiena. Le, mhux karattru, personality type. Per każu jien nafgħu ħafna imma l-iktar komuni. Żorż da beda jitħa. Li wis taddaħ Żorż ta. Mela se tkellem hekk li staddaħ. X'deh, x'personality ejja. Aw per każu introverts. U extroverts. Nisimba u sitħa. Li u istadda. Ma fi, mish tadda. Le, George, vera, mish tadda. Spieganna naqra. Spieganna naqra. Per kazu, extrovert ikun xeħat li la blab ħafna. Sħal, George. Għal ta' keti josem u għana. Ma nafx biexet jitħak. Bella, ejt li naqra, ekstroverti. Meta kelli l-koner mija u faqani bid-daħ. U tajt l-qalbi mirsa jħallini namela direġa. George, silence. Mela. Mela, ekstrovert. Per każu ekstrovert ikun tip ta' persuna illi iktar ma jkun imdawwar bin-nies u jkun hemm storbju u jlablab u hekk iktar jieħu fjuwil iktar iħossu tajjeb hekk isu inti per każu. Grazzi. U introvert ikun tip ta' karattru li jkollu bżonn naqra ħin waħdu, jaqta' naqra mid-dinja biex tureċarġ de batteries. Mhux jisu inti. Issa laqqas inti. Jiena l-lablab ħafna ġifieri. Eħe, si afħan kompli. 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 Ħanejdlek. Silence. Eħe. Peress li donnu wej il-moda li għax vera da' żmien qisha moda. Li kulħadd jgħix ħajja maġla. Ħalli għax nagħmel, fit nistaqsu naqra lill-telespettaturi tagħna. Ejwa. Jidħlu fuq ir-ritratt tagħna ta' espresso. Tajjeb.
fejħon għedin naqraw l-kommenti. U jgħidunna fuq Facebook. Eħe. Tajjeb. Xtip ta' personalità. Ma preparajtek xali għadi. U jgħidunna fuq Facebook. X'jaħsbu fuq dan is-suġġett? U x'tip ta' personalità? X'tip ta' personalità? Jaħsbu li għandhom. Egnis qaltinna jew introvert. Din tkun naqra kwietek, tħobb toqgħod naqra li kwa, jew extrovert. Aw iktar ta' tipi, ma dawk l-iktar extremes. Idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U gbunna. Tajjeb jekk forsi hemm min għax issa minn introvert forsi jiddejja jgħid. Dik. Gbunna messaġġ privat. Ma ngħidux isimkom aħna ma naraw naqra l-feedback u r-respons tagħkom. X'tip ta' personalità għandek? Issa jgħidli naqra x'taħseb inti. Di. Jiddispjaċini jiena għax kif għedtlek l-ewwel moda donna li tkun tlaħħaq ma' ħafna affarijiet, tagħmel ħafna affarijiet u dak kollu u jista' jkun illi min ikun introvert kif qed tgħid inti jistħi jgħid li hu introvert. U fil-verità ma jkollu xejn ħażin miskin il-persuna laqasu miskin. It's a type of personality. Le, laqasu miskin. Le, iwet, qed mhux miskin. Laqasu miskin. Mhux miskin, it's a type of personality. Hija tip ta' personalità. Eħe, eħe. U issa kemm ili tiena qaskodna fbiha jindi ta' li jaf ikun hawn ikollu bżonn joqgħod naqa' waħdu u hekk fejn kont naf. Tara kif sir ta'. Għax imissa I have a lot of time on my hands u qed naqra u nagħmel research fuq il-Google fuq kollox. Indunajt ejjiena. Proset, għax veri qed tagħmel ħafna riċerka. Ma nistax nifhem kif anke meta tkun qed titkellem fuq xi ħaġa serja ta' quddiemek qed jitqu. Jiġifieri imma. Imma hi, knowledge is power, eh? Xini? Għal eddi. Għadda l-ġorġ. Knowledge, illi tkun taf. Iktar ma tkun taf, ikollok il-power, vim? Ekku. Għara meta ma iktar ma ikollok knowledge. Ek. Iktar proset, eh? Vim, tal-lura noqot naqra jien. So what I mean, eh? Vim. Insomma. Insomma, issa di ta' l-introvert u l-extrovert, għamlu studies fu, għamlu ricerka. Ricerka, għal-mu jittamel inti. U għaw, ma xċajta ta' iktar minn 30% tal-population li juma introverts. Idifi, għaw, mux numru zaħir, eh? Appunto! Ammont kbir li għandek 30% tal-popolazzjoni. Iktar ta' ma jgħidlakx preċiż, hemm iktar għax hemm min ma jammettejx. Għax issa mhux moda li tkun introvert għaliex tagħmel, tagħmel kontra qalbek, tagħmel kontra li tħoss inti. Ma fimta, it's normal illi x'ismu illi u mbagħad għandek ma jfissirx li min ikun introvert ma jkunx żomma x'dit ilha dil-kelma. Successful. Successful. Xorta jkunu successful l-introverts. George, għed tifqani bid-daħ. Ebżinti, b'dik bar-ispet. Vera li fil-primarja nitalmu s-sillabi? Għaxek, nkella nħawada ċertu klim. Imma attenta kif taqsam s-sillabi, ħabiba tijaj. Dejjem ngħidlek li qed il-life u t-television. Ma ċej ħażin jien. Aġġila fil-każ. Successfully. Eh? Successfully. Successful. Ikollhom suċċess. Tajjeb, eh. Issa perkaż. Xorta jirnexxu fil-ħajja dan nies. Nies famużi li kienu introverts. Perkażu kellek l-Albert Einstein. Abraham Lincoln. Il-Gandhi. Il-Dandi. Il-Dandi. Il-Gandhi! X'Gandhi Dandi! Ma tafx minnu Gandhi? Dak li ma kien maħat? Ma kien baħat. Baħatma Gandhi dak. Lestaj. Mela ġejja, ma kien maħat. Insomma, dak kien civil rights leader. Maħatma Gandhi. Ora. Mhux Gandhi li ma kien maħat.
Owejwa, laqwa liftemna. Imma xa mhux xorta laqwa liftemna. Eh, dak kien Civil Rights Leader. Itkolli naqra Wikipedia. Emma ra. Dak ara Gandhi. Mahatma Gandhi. Owejwa. Mhux ma kien Mahat Gandhi. Eh, ħatma kien miegħu dak. Le, mela tgħidx kemm kienu dak ta'. Kien influenza id-dinja kollha ta' bil. Żgur, Mahatma Gandhi kien raġel kbir ta'. Żgur, żgur. Insomma, bottom line, wej. Bottom line, is-solt, wej. Fimt, jiena nixtieq nagħmel messaġġ il-min qed jarana. Jekk inti forsi xi kultant tossok għandek għab tittolli kollox jew tagħmel run away, ma jfissirx illi ma tħobbx il-familja tiegħek jew illi hemm xi ħaġa ħażina fejk, sewwa huwa tip ta' personalità illi ta' madwarek irridu jifmuk u nifmu lil xurxin, qed tifhem imma peress illi isa moda li tgħix ħajja maġla. Għamel li tħobb. Eżatt, għamel li tħobb, fimt? Per każu jien naf mur passiġġata, li tħossok anything li tħossok. Passiġġata, jien naf dawra bil-gabjetta, tiħu l-gabjetta taħt idejk, jien naf. Taqrak ibla sfur, jien naf read a book. Ma veru taħġ dan iż-żmien jisu kompetizzjoni. Ta' minnu busy l-aktar. Jien niftakar meta kien ikolna mal Dr. Nicholas Briffa kien jgħidilha the glorification of busy. Difri anke tiltaqa' ma' xi ħadd kif inti, busy, difri qisu kompetizzjoni anke tfal minn attività l-oħra, difri qisu hekk il-ħajsa saret kompetizzjoni qisu minn għandu l-aktar xi jagħmel u. Issa jiena fil-verità dik mhux iddejjaqni għax kulħadd jagħmel jien li rrid jien nagħmel, issa jinfluwenzani ħadd, jien li rrid jien nagħmel, imma jaf ikollok persuna li jgħidlek ja ħasra għax mhux moda hekk. Mela, ħalli noħroġ u ħalli nagħmel hekk u nagħmel u ma tkunx happy mbagħad. Laqas id-dandi ma jikkmandakx naqra. U x'jekk mandaw? Id-dandi. U id-dandi kien jagħmel ili ta'. Ma naħsibx li jew introvert ta' vordiri, ma nafx x'inhu. Mal-kukkudrill żgur mhuwiex. Kien jagħmel ili ta'. Kien jisparixxi, jitla ġossiġra, u mbagħad noħroġ jien nagħmilu li kellest, kien jgħidli għandi man cave. Għamel li satriħaw. Kien joqod li fil-man cave. Umbat. Umbat doqt najatlu jiena, jax ħajek saħlek li kallest. Bil-Malti kont kelmu d-dandi. Iwa, sar jifmu l-Malti ta. Jow nofsu nofs. U bitċa u bitċa. Ej, li kif kont tajatlu dandi. Ek, l-ewel kont nibda. Come, sweetheart. Food is ready. Umbat inġej. Come on! Tibda tiela. Fimt, un-badda. Un-bad fl-ħar kot nabatlu l-snowi. Laqqas fuq il-sidġra ma jissa jqod bikwit u d-dandi. Oh! Insomma, kif qed tgħid inti hekk nies irid rridu nifhmu u nħallu lill-persuni li huma introverts fil-libertà u. Mhux hekk. Mhux hekk u toqgħodux tiddejqu tgħidu li għandkom dik il-personalità. It's okay. It's a different type of personality. Nothing wrong. Issa ġib video klip. Għati ċab-ċab li ġorġ. Ġib video klip naqra tad-daħ. Isu tad-daħ imma fl-istess ħin jagħmel messaġġ. Illi tittuħu paċenzja, meta ma tkunx waħdek fid-dinja. Nistgħu naraw, ġorġ, minflok qed titħaqqu ċab-ċab għandna sinjal. Nistgħu naraw ħejja tgħidha sur direttu. Bis-sound ħa narawh. Aħjar. Aħjar. Għandu sound. Thank you.
tgħid li dax għandux jaqsam. Imma biex nitqu naqra. Għax nagħtu każ dak ta' miskien kien introvert. Dak, sab in-nies fimta? Jien nista' jkun nistoqgħod tagħmel inti d-dar, vera b'għaddik stagħmel biex toqgħod tara dawn l-affarijiet. Għamel research. Research. Imma għax jiena ma naħdimx bħalek u jiena mhux full timer jiena semi retarded u. Ekku. Isma, jiena minn dir-riċerka naħseb illi jiena 50 in u 50 out. Ġifi 50% introvert u 50% extrovert naħseb. Allura, meta xi darba ngħidlek ħallini kwieta, back off. Ma tix namlulek hekk tabella do not disturb. Eħe, u għamilli kamra minn dawk tal-fimmijiet, ek, kollok bħal changing room, ek, tkun. Ma tisna millek tapit l-axmar u kollox ek u xek nisħi. Why not? Ejma. Why not? Ah, spaċenzja. Mux paċenzja, ta' kem tħu paċenzja bija. Vera nħu paċenzja bik. Għax jimma nħux bik. Eh? Imxie jajja. George, xie bis, għax dak jem mifqoħ biddaħ jiet. Issa dija ħassek li titkellem fuq xi ħaġa serja ta'. Imma nsumma. Ejja, ma bil-isma billi nitku naqra fuq waqt li niddiskutu affarijiet serji. Kif tgħid inti dejjem with a pinch of salt. With a pinch of salt. Qed tifhem. B'niska ta' melħ u żaħ roża llum. Illum roża, ejja. Il-melħ, eh? Peress li għandna l-Adriana tużax melħ normali, uża melħ bir-roża. Alright. Ta' ġifieri pinch of salt. Pinch of salt roża. Pinch pink salt. Pincha pink salt. Ara kemm taqbel? Pincha pink salt. Mela, morru riklami, ħabiba tijaj. Mela, imxie. Isma, għandek kolleg nis dal-waqt, eh? Mela. Ta' dal-waqt jidu ċemplu. Mela, ħabib, ħamorru riklami, xe t-sir il-ħin u bat nitklu fejn Adriana naraw il-kċina ta' għana fiex waslet. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbasa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Il-vjaġġ li jmiss għall-Kalabria. Vjaġġ mill-isbaħ mis 26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reġġjo Kalabria, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa x-shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukanda komda ħafna bil-pool fuq bażi Halfboard. Titlifx dan it-tur mimli divertiment li taf toffri l-Kalabria u n-nies tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-isbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji u riserva l-post tiegħek għax il-Kalabria qed tistennik 99 49 90 72. Joseph Brincat Limited. The company with 85 years of dedication to the hairdressing industry in Malta and Gozo. Supported by the finest professional hair brands in the world. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri, jew saqqu li waslu għal tindifa tajba, u qed issiba diffiċli biex tnaddafu waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence Upholstery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511 99 25 55 11.
Many people clean their dentures with toothpaste. What they don't realize is that dentures need special care. They're about 10 times softer than tooth enamel and may have surface pores where bacteria can multiply. Corega is designed to clean dentures daily. Its unique MicroClean formula kills 99.9% of odor-causing bacteria and helps dissolve stains, cleaning in a better way than brushing with toothpaste. That's why dentists recommend Corega. Jekk inti segwi l-futbol internazzjonali. Mourinho! Che cosa ha fatto? Un gol straordinario! Għamel appuntament magħna l-kick-off nhar ta' ġimgħa live fuq One fid-disa. Il-programm li fih aħna nagħtu ħarsa lejn il-futbol Ingliż, futbol Taljan, futbol Ġermaniż, dak Spanjol u anke l-kompetizzjonijiet Ewropej bħal UEFA Champions League kif ukoll l-Europa League. Mela tinsewx nhar ta' ġimgħa fid-disa live fuq One kick-off. It's Fellaini! Dija għinis kem tamel, kem tamel. Inti, tortijak, George. Tortijak, George, s-so għatitka, għasqal janna l-happy birthday, mux issa. Mux issa, issa għanna l-ksina. U bat għanna l-birthdays, isma għajt il-Vins. Għajt il-Vins, emmu, sejrinna naqra, George, sejrin. Emmek, on that camera, emmu, għaxna fl-innis jħobbuk ħafna. Għad s-settit ħalbi kegnis. Warajk. Mela ħbib, Vince, jina naqra sound, xieħan itħu naqra fija, naqra mużika. Mela, fiex wasalna? Mela, għawek, għattajt il-pijat l-ħaxix, tfajt il-ċiċ, il-arabali, il-tunarija, ma t-salza kif ukoll il-cranberries, rajt dikalija. Ħawwatt ukoll il-meraq tal-arenċ, il-oċra, il-cranberries, mal-kuskus tal-pastard, t-taraw kif. U ħajġi. Differenti kux qed nifhem tajjeb, Adrian. Int minn flok kamilt kuskus tal-pakket. Eżatt. Il-kuskus ħloqtu inti. Bil-pastard. Qed nifhem tajjeb. Araw x'idejat ħbieb qed tad-dinna Adriana. Differenti minn flok mort tixri pakket kuskus. Il-kuskus ħloqtu inti mill-pastarda. Prost. Eżatt. U xi ħaġek fis-sajf is-saqijiet wara l-bib. Kun vera xi ħaġa rinfreskanti tkun ħdej il-baħar jew piknik. Proset. Mbagħad tifa' fl-aħħar naqra nagħmel is-sodda tal-ħaxix, nitfa' kollox nippreżentah, eċċetera. Għalissa li hemm semmek. Allura kif qed ngħid tajjeb. Mela, it-salza illi għamilna aktar kmini u tajnikom l-ingredjenti tagħha. Bit-tadam imqaddet, żejt taż-żebbuġa, kemmun, tumerik, melħ roża, kannella u l-meraq tal-lumija. Tfajnija hawnhekk. Eżatt. Tajjeb ma dan il-materjal forsi. Jista' jiġi tfajnija ma' dan il-materjal. Kull hemm dan il-materjal għandek. L-ingredjenti l-oħra tal-ħaxix, il-arabalija, t-tsunnarija, iċ-ċiċri, sprouted u l-krembri. Ħallatna kollox, tajjeb, jiġifieri t-salza ħallatna kollox, issa mbagħad hawnhekk għandna il-kuskus tal-pastard tajjeb illi għamilna wkoll waqt il-programm aktar kmini u tajnikom ukoll l-ingredjenti, issa ħadd għamilna naqra bażi ta' ħaxix, il-kuskus u da. U nżejnu naqra. Proset. Mela, dik kienet l-ewwel riċetta. L-istuffat nej ta' ċiċri u ħaxix il-kuskus tal-pastard pikkanti. Issa, edin namlu r-rogħna tal-kannella, cinnamon... Satattant, jina għamilt... Cinnamon rolls. Cinnamon rolls, għamilt it-tini saf, dakul mu huwa tamal sew. U biex il-processor jitħana ħjar it-tamal, jina xarrabtom naqra qabel. Ovvjament biex bat jiġi isu karamel, taraħ isu bħal butir speċi ta'. Mbagħad permezz ta' sikkina taqtaw. Linja dritta, taġna f'naqta dritti. Taqta linja hekk. Ma nafx tagħmel ħadd rembilhom il-ġiet. Eżatt, tinrembilhom. Ġifier ħajġu żgħar nassu. Eżatt. Alright. Dejjem infakru. Bajt fuq bajt. Ta' gidma. Ta' gidma, ekku. Dejjem infakru dan huwa ikel vegan, vegan u bla glutina, gluten free. Tajjeb, hekk qed iddawwar biex. Eżatt, u qed ngħin naqra l-aġina wkoll għax. Il-rombi tal-kannella. Peress li forsi titfarraq naqra. Dik kienet fil-fridge, xe? Iva, ma tittuqot naqra iktar, ja, sinjuri.
xaħġek. Min kuna dinna t-mod television. Eżat. Mela, jina għallik t-kompli. Tajjeb? Għalix jissa wasal il-ħin li nejdu Happy Birthday l-dawk li huma parti mill-fan club tagħna. Mbagħad sar il-ħin għall-koleg Nisendwin u xek George. Ser nagħmlu koleg Nisendwin biċ-ċans li terbħu żewġ biljetti vjaġġ bil-katamaran Malta Pozzallo Malta grazzi għal Virtu Ferries. U dal-waqt jiena qatt magħna Pawlu, żammit u mbagħad niġu għall-konklużjoni. Ta' ġifri aħna ħallik għaddejja hawnhekk. Mela ħamorru biex nawguraw Happy Birthday li dawk li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon il-birthday sal-lum l-erba' 15 mix-xahar ta' Marzu. Mela, l-lum għanna wieħed ngħid tlieta erba' ħamsa ħames persuni li huma parti mill-fan club tagħna, Marlina Soppardi miż-Żejtun, Josien Spiteri minn ħalbalzan, Carmena Attart mill-Ħamrun, Maria Dolores Xini minn Raħal Ġdid u Spiridione Grek mill-Gżira. Il-fwieħa llum grazzi għal Poland Waters the Perfumery itmur għand Josien Spiteri ta' ħalbalzan fil-waqt il-cake grazzi għal James Caterers imur għand Marlina Soppardi taż-Żejtun. Minn qalbi f'isem Espresso f'isem it-tim kollu tagħna u Isem l-istazzjoniet tagħna nawguralkom Happy Birthday u grazzi li intom parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. Importanti ħafna jekk tixtiequ tissieħbu fil-fan club tagħna ċemplu 216570222 hemmhekk tistaqsu għal Alfred Ketkuti biex tissieħbu parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. Ħbieb, ħammarru n-naħa l-oħra, ibdew ċemplu 21227915 jew inkella 21227916 għandkom iċ-ċans li terbħu vjaġġ bil-katamaran Malta Pozzallo Malta grazzi għal Virtu Ferries. Sinjuri, għalikom, call Agnes and win! Call Agnes and Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. All right, hey. Ednet ħakax ħadd ma jaf x'inhu jiġri ta'. Isma, issa tistgħu ċemplunna fuq 21 227 915 6 u titħlu biċ-ċans kif qalilkom wej li tirbħu vjaġġ bil-katamaran għal-sqallija bir-ritorn għal żewġ persuni Malta Pozzalla Malta li jissarraf sal-aħħar ta' din is-sena ċertu termini u kondizzjonijiet japplikaw. Kif mhux idoq it-telefon qed jagħmlu li hekk? M'għandux sound? O tibżax nirrispondi ħxorta ta' hekk. Ma nafi qed tagħmlu li hekk. Ejja ħi, all right. Hello. Hello. Min inti hi? Grace hi. Kif inti Grace? Kien hu pjaċir darak. Oh, kam meħ. U inti u ġorġ u kolta, tamlu studju vera ta' bieħ. Eħe, wej. Ej, wala ġob neħka ġorġ. U wej, lemis king. Wej, nil-dan, għaw, il-prinċep un-bad. Il-prinċep, mela. Mela, mela. Mela miskin. Mela, Grace. Alla, għarres ma jkun xoċ, ma nawx ekspresso. Mela, xinu, mela. Ħares, Grace. Għaj, Grace. Mela, ħanurik filmat. Ok, hi. Iwa, hi. Tas għallija. Issa, oqo tattenta ħafna. Iwa, naraw. Uwi, wak ma taqtax ma jkun ġara xej, menti profa. Oqo tattenta ħafna. Tajjeb, hi. Umbad, insaqsik ħames mistoqsijiet. Pero, jek taqta tlieta, enaf biex tirbaħ. U fej ma tafx tista' tgħid li pass. Alright, għan nibdew bil-filmat l-ewwel. Alright, go. Thank you.
ta' Grace. Attattenta hi. Insomma, ma nafx. U issa nipruvaw. Ħajjet il-qot 3 minuti minissa, tajjeb? Ok. U nipruvaw. Uwi. Tel-qow? Jete. Għamilli l-alloċ. Tajjeb. Mela, lej il-bidu tal-filmat deret terprajter. Taf tajd li x-kulur kienet? Jek ma tafx għajd li pass. Għajd li pass. Oraj. Deret mappa black and white. Kienet tindika ta' fejn u dan il-post kompli li din. Kella miktub provincia di? Provincia di? Ma nafxta. Mela pass. Kapjolata? Le, mela għazinna. Issa, deru xi umbrellel, taf tajd li daw l-umbrellel kienux miftuħa jew maluqa? Miftuħa. Brava. Deret kelma infjorata miktuba mal-art. Kien hemm annu sena vordiri miktuba wara l-kelma infjorata. X'kienet din is-sena? Ma nafx. Pass. Mela, biex jippreparaw għall-infjorata kienu qed ipenġu xi linji bojot mal-art. Der barmil li minnu kienu qed jieħdu l-materjal biex ipinġu. X'kulur kien dan il-barmil? Il-barmil blu, jew. Brava! Brava! Mela, ħanerġgħu nibdew dawk li qed nipass. Mela, lejn il-bidu tal-filmat der terprajter. X'kulur kienet din it-terprajter? Sewda! Brava! Mela qatat! Irbaħt, Grace! Thank you, hi! Mela tal-birthday! Happy birthday! Għasta nittnejn ċebilt il-kom! Kien il-birthday kien ħajola il-program! Oh! U maqtajx! Happy birthday, Grace! Hi! Issa, inti ikelmuk mid-dinna ħata direzzjoni ħajħdu l-ek id-details. U jena ħanuru l-answers fuq il-television, ta'? Proced, Grace! Thank you, hi! Bye! Happy birthday! Kull sukkess, u tibżax toħattejt klim hekk ta' li ma niftehmu xi xorta niftehmu. Tifmuni hu, u mela. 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 Thank you sabiħa, good day. Namlu l-answers, please. Mela, fil-bidu tal-filmat deret terprajter u kienet sewda, emmi. It-tieni waħda deret mappa l-kelma hija noto, NOTO. Deru xi umbrellel kienu miftuħin, hemmhuma, deret kelma infjorata l-annu huwa 2016 u biex jippreparaw il-barmil hemm kien ċelesti jew blu. Mela Grace rebħet proset, hi proset Grace, nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal din kolegnis. Ciao hi, riklami. Call Agnes and Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21 66 13 17 għal aktar dettalji. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Travel made simple with Virtu Ferries. Have you paid for your tickets and changed your mind? Not a problem. You'll receive a full refund. No no-show and name change penalties. No personal luggage overweight charges and much more. Business and pleasure. Flight over.
Exclusive Dining by Vanessa. Aktar informazzjoni ċempel 7943334. Jew żur Facebook Exclusive Dining by Vanessa. Għandi dentatura, imma qatt ma ħassejt il-bżonn li nuża kollha għaliha. Korrega sfida li nipprova fuq Cruise. Issa id-dentatura tibqa' iktar f'posta u nieħu gost nikol. Korrega jgħin biex ma jinqabadx f'dal tal-ikel taħt id-dentatura. Korrega, sirt ma ngħaddix minn ajru. Korrega, tkellem kulu tbissem blankwit ta' xejn. Ħafna jafu kemm jista' jkun żmien ta' stress meta tkun qed tibni jew tirranġa d-dar tiegħek. Kultant li ċken deċiżjoni jista' jkollha l-ikbar impatt. Il-programm In the House joffrilkom ideat, joffrilkom ukoll pariri edukattivi u ħafna informazzjoni biex ngħinukom tieħdu dawn id-deċiżjonijiet tagħkom. Inaqdu magħna kull nhar ta' ġimgħa għall-programm In the House fil-ħamsa u nofs. Nitħlu lura fil-programm proset lil-Agnes għal-Call Agnes u proset lil-Grace. Ux kienet, Agnes? Proset lil-Grace, il-rebkat maħna u koll il-lum, zoġ biljetti, bil-katamaran Malta, Pozzallo Malta, mista tirċevi minn għanna. Bonġu, Paul. Bonġu. Kifinti, ħamib tijaj. Nisjajnik il-ġimma l-oħra, ma l-ġimma l-oħra kienet jum il-mara, u f'dan il-ħin tajna naqra spazju l-nisa laboristi biex u koll waslu anka il-kampanja taħħom propi fim il-mara. Nibdow xie għax għet isirinna l-ħin? Kif jajdu, ladies first, gentlemen before. Mela, illum għan nitkelmu fuq knejjes, ninsibu f-formula koll, għan nitkelmu fuq knisja li għanda tarif storiku importanti, ħafna kienet knisja importanti, u għada importanti, il-knisja ta' Santa Teresa, kif ukoll knisja li ma diġ maħna, knisja ma kienx kbira, ħafna ma kellha ċertu importanza, il-knisja tal-protestanti li konna nsibuha qudiem ir-rest ta' Bormla. U biex nibdew, ħan nagħtu xej tarif fuq dik knisja ta' Santa Teresa għax din għandha tarif importanti ħafna dik knisja. Eżattament. Bil-konvent. Il-knisja u il-konvent. Fil-fatt, l-ewwel patrijiet li kienu ġew Malta, kienu ġew ġa Bormla fl-1625. Dawn għax taqgħu li jibnu il-konvent tagħhom u l-isqof ta' dak iż-żmien Monsinjur Kaljaris kien offra 1500 skut biex tinxtara l-art. Anki il-Grammastru ta' dak iż-żmien Karaffa kien ħareġ 500 skut biex jinbena il-konvent. Fil-fatt dal-konvent ġie inaugurat unbierek fis-sena 1626. Xieda ta' dan hija wejn kidba fuq il-bib inti u dieħer għal dan il-konvent. Li ovvjament turi din id-data 1626. Il-Knisja tlestiet u ġiet imbirka fit-18 ta' Marzu. Kważi għandha l-anniversarju. Għandha l-anniversarju. 1787 mill-isqof Vincenzo Labini. Mela, dal-kunvent għaw l-importanza tagħha il-knisja u l-kunvent, dan il-kunvent kien università tal-lingwi. Għax kien jiġu patrijiet mill-Ewropa kollha biex jitalmu l-lingwi qabel imorru iservu għall-missjoni tagħhom fil-Vant Nofsani. Issa, l-Inkwizituta ta' kizmien kien juża dawn il-patrijiet interpreti meta kien ikollu xi każ ta' tribunal li ovvjament ma kienx ikollu fejna fin kavalli li kienu jitkellmu bil-lingwa ta' dak ifhem li kien qed jiġi pproċessat. Allura kien juża ħafna minn dawn il-patrijiet. Xi ħaġa li llum laqas titwemmen li f'dan il-kunvent kien ikun hemm aktar 120,000 patri. 120 patri. Skużani. 120 patri. Għax ħsieb nifli ieħor lil-lum għandna biss tlieta. U ġieli kien ikun hemm tnejn.
Jiġri dal-Patrijiet għandna li nirringrazzjawhom li f'din limitazzjonijiet għadhom qed jagħtu servizz lill-parroċjani. Jiena m'ilux kont għamil dokumentarju mal-monasteru ta' Santa Teresa ta' Bormla min sab fuq Santa Margherita u l-istess. Jiġri qabel kien hemm ammont kbir ta' sorijiet tal-klawsura. U meta mort nagħmel dan id-dokumentarju llum fadal biss 11 ġifri naqsu ħafna. U hawnhekk qegħdin naraw l-istess riżultat f'dan il-kunvent li minn 120 patri ara kemm naqsu. Nitolbu għall-vokazzjonijiet għax ma nafx darba għall-perjol kien qal kważi kważi għat-tinala għall-Knisja għall ħares. Issa xi ħaġa importanti wkoll fuq il-Knisja dina kienet l-ewwel waħda ġo d-dinja iddedikata din qaddisa Santa Teresa ta' Avila. Avila huwa post ġo Spanja, għax dina kienet twieldet ovvjament ġo Spanja. Issa xi ħaġa li rid insemmi għax din insibu ħafna arti viżwali fuq f'dik-Knisja, insibu x-xogħol ta' Fra Luigi Granier ta' San Franġisk li kien ħallas għalih il-Gran Mastru Ximenes, insibu x-xogħol ta' Mattia Preti, kif ukoll l-istatwa titolari ta' l-istatwarju prolifiku. Marċjol, Giuseppe Marċjol. Ġibtina xi naqra ritratti? Għax wara kollox din hija ġissezzjoni il-kottonera mir-ritratti. Mhux ġib ritratti, għandi ġib sensiera tal-ritratti. Nibdew narawmela. Moħ ħanġib ritratt dana ritratt li probabbli huwa rari ħafna. U ħanajdilkom dak ritratt kif inġibed, għax dan ritratt mhux miġbud ara. Ħan naraw wejn, ħan nipoġġi ritratt. Dik hija l-Knisja ta' Santa Teresa. Ħan poġġi ritratt ieħor, ħan naraw daqsxejn id-differenza. Id-differenza. Smela. Mela, hawnhekk ara qed naraw li kien hawn railing, forsi ma tantx jidher imħabba li ftisku railing tal-injan dak iż-żmien jew tal-ħadid. Dina tinstab in-naħa li sa ġmantuxa. Din iċ-ċumnija u ħan naraw bħala f'ritratt ieħor. Issa, dar ritratt għaddiju li ħabib tagħna ġuni Darmanin. Mhux għaqjat Peter illu ma' ġuni Darmanin. Kien jilab mal-Belt, kien jilab mas-Sliema, kien jilab mal-Birgu, ma' Bormla, kif ukoll mal-Under 19. Il-ġuni nirringrazzjah għax ġuni għaddi li dar ritratt li huwa ritratt oriġinali. Dar ritratt. Nifukaw fuqu. Ara differenza. Dak ir-ritratt oriġinali li għandu n-numru 39 fuqu. Għax dan ir-ritratt wejn? L-onnella. Ija, l-onnella, żgur qabel il-gwerra sewwa. Dan ir-ritratt kienu jsibuhom fiċ-ċokolata. Jiġifieri probabbli hawn kollezzjonisti li għandhom kollezzjoni ta' dawn ritratti. Ara, 39. Dan kien li semmel qablu kien hemm żgur 38 ieħor dan ir-ritratt. Sewwa. Mela, it-tieni ritratt li ħanuri din il-Knisja dik qafis minn il-gwerra. Dak, it-tieni ritratt. Meta waqgħu jien, meta waqgħet fis minn il-gwerra. Dik il-Knisja hemmhekk ġiet mill-quta fil-11 ta' Ġunju 1942. Dika rrestawrawha. U ħan naraw dar restaw sabiħ ngħidu grazzi ħafna lil min ħal inizjattiva, grazzi l ħaddiema, però kien ġiet sabiħa. Nixtieq nagħmel daqsxejn kumment fir-restaw li rġajt, għax jiena fuq restaw daqsxejn waħda fit. Skużawni jaħfruli, imma fejn ma jiġix ir-restaw esperiment kif qabel jiena bħala ċittadin u bħala storiku għandi dritt nitkellem. U Santa Teresa li qiegħda hawn waħda tnejn, jiena nistaqsi għaliex ma ġiex irrispettat l-oriġinali. Qed taraw li Santa Teresa l-istatwa ma hiex bħal dik oriġinali li kien hemm qabel il-gwerra. Għaliex? Din l-istatwa minn fejn naf jiena dina ġiet miċ-ċajna. Dak huwa xogħol Ċiniż, ma nafx jekk żied l-istatwa inkissritx ukoll fil-gwerra imma ritratt tiegħu tal-istatwa. Għaliex ma sarix bil-istatwa oriġinali. Niqafaw, dan huwa ifhem il-messaġġ tiegħi, dan huwa
il-kommenti. Nadejem inħallik tgħid dak li ovvjament tixtieq tgħid b'responsabilità wkoll illi naf illi inti tkun qed tgħid dawn il-kummenti, però napprezza li ġibilna dawn ir-ritratti hawnhekk għad-dispożizzjoni tiegħi u anke tal-ispettaturi l-espressini tagħna illi bla dubita xejn jieħdu pjaċir isegwu din is-sezzjoni mhux business mill-kottonera, imma hemm ħafna nies li jkunu qegħdin segwuna mhux mill-kottonera li japprezzaw din is-sezzjoni. Wejn, jiena mhux nitkellem biss b'responsabilità. Però nitkellem il-verità. U nitkellem bil-ritratti. Il-ritratti ħadd ma jmerihom. L-nur jiena ħadd ma jmerih. Però ħankompru fuq ritratti ieħor. Għax għandna sekwenza tal-ritratti fuq din il-Knisja. Fadlinna jisu 4-5 minuti. Mela, naqgħu nkollok. Mela. Hawnhekk qed naraw il-Knisja miex hawnhekk. Din hija l-Knisja. Dan ritratt meħud 66 sena ilu fl-1950. Hemm qed naraw. Mlek nistgħu nidħlu naqri iktar mill-viċin ħalli naraw. Fil-fatt hemm żewġ dati 1251 u 1951 għax hemmhekk qed ninfakru is-700 sena tal-Labtu tal-Karmnu. Dik kienet mixjela sabiħa ħafna għax hawn ħa naraw mixjela. Taf li naħseb qatt ma rajtha mhix hawnla qabel fil-pesta. Et jistaqsuna kull kemm toħroġ l-istatwa taf kan. L-istatwa, l-istatwa kull sena nagħmlu festa f'Ottubru ta' Santa Teresa. Ma naħsibx li tagħmel il-rotta ta'. Le ma tagħmilx rotta, le, dawna kienu okkażjonijiet speċjali. Eżatt. Li kien hemm tiżżin speċjali, kienet okkażjoni speċjali li l-istatwa ħarġet u hawn naraw okkażjoni oħra speċjali. Issa naħseb irrestawru li sar, naħseb m'għandix tinxtelek il-Knisja jien. Dan l-aħħar id-dawl. Huwa dawl. Bidel. Ifhem, għax iżmien kol jagħmel tiegħu u. Ma tkunx xogħol sabiħa fil xi. Iva, ħafna, ħafna. Ħafna. Fil-fatt għandi wkoll ifhem fatti storiċi fuq il-qniepel. U għadha minnhom b'kombinazzjoni din qiegħda ġol kamp nar ta' Santa Teresa għax din fi żmien il-gwerra il-militar Ingliż kien ħajdewweb l-azzar il-bronz qed tifhem biex jużah ovrament għall-armamenti. Inġibuha għax interessanti wkoll fuq il-Knisja, imma jiena żmien huwa ħin huwa ħin u ma nistax ħanuru okkażjoni oħra. Fejn hawnhekk ħarġet ukoll din l-istatwa ta' Santa Teresa id-dur ftit. Milux daka, daka ritratt numru 4 dan qed jurina. Fit 18 ta' Ottubru. Ta' sentejn ilu, għaddew sentejn, laqqas, laqqas. Dik hemmhekk qed infakru il-500 sena mitwelejt ta' din il-qaddisa. U hemmhekk kien sar tiżjin speċjali, in-naħa tax-xad, baqgħet sejra sal-Knisja ta' il-parroċċa, il-kolleġjata, allura kienet data. Din niftakarha, eżatt. Din ovvjament. Milux. Anke l-oħra nies jiftakruha 66 sena ilu mhix xi ħaġa jiġifieri li ma niftakrux. Mela l-aħħar ftit ritratti. Issa, l-aħħar ftit ritratti ħanu jkun ritratt interessanti ħafna dan. Min naħilek dawn. Ħallihom. Mela, dan ħa naraw. U ħan nispjega ftit fuq dan ritratt, però ħan nitkellmu fuq il-Knisja tal-Metodisti, il-Kristja Protestanta li kienet qudiem dar waqt ngħidlek, ħana tiftit tarif fuq il-Knisja biex imbagħad inkomplu nitkellmu. Il-Knisja tal-Protestanti dina kienet inbiniet fl-1855 minn l-arkitett Ingliż Whit Taker u kienet qamet 3,000 lira Ingliżi. Tajjeb. Din barra kienet isservi ta' Knisja, kienet isservi wkoll għal nitfal ta' dawn il-familji bħala skola din il-Knisja. Din naqsibuha kif għedna qudiem ir-rest li għad inġibu ritratti tar-rest, sensiela tar-ritratti tar-rest, però fi żmien il-gwerra, ovvjament il-gwerra ikollha ħafna bżonnijiet, din nbidlet fis-stor ta' servizz Ingliżi u sfortunatament waqgħu jenna bil-bombi u ma raġaċ inbiniet. L-uniku knisja ġol kottonera li ntlaqtet bil-gwerra li kollhom bnew tnejn l-isla, tnejn il-birgu, Bormla tnejn oħra, dejna waħda mill-knejjes. Li ma nbniet. Veru ma kellix. Qudiem ir-rest. Issa dejna tinsab ara bejn ħanibdew.
il-rest, fejn hemm il-Konsill Lokali. Mela, ħalli naraw da ritratt u nibdew nispjegaw ftit fuq. Imma minuta fadlinna fa. Mela, dil-Knisja hija din ara. Dina. Ħalli naraw ritratt daqsxejn close-up. Eżatt, hemm. Issa, wara eżatt ta' hawnhekk hawn ir-rest, dan huwa r-rest. Dal-bini li qed naraw hawnhekk, dal-bini. Dal-bini hija d-dar tal-anzjani. Dar tal-anzjani. Illum waqa' dak il-bini u hemm id-dar tal-anzjani. Ara, din it-tela. Minn fejn it-tela wax-xejra ta' Bormla dit-tela. Din hawnhekk li qed naraw hawn hija l-iskola primarja Santa Margherita. Mela, dil-parti tagħha li x'issibuha dil-parti? Dil-parti tagħha li hija ħassa li għandi ritratt ħadd 33 inti imma aħfruli insejtu d-dar. Dil-parti tagħhu hija fejn illum insibu l-librerija tal-Birgu. U minn hawn insellem il-ħabib tiegħi Joey Gawċi li jieħu ħsieba u jagħti servis tajjeb lill-ħafna li jiġu. Le cover report mhux hawn, imma cover report hija hawn ġew. L-ewwel mejna li ntaqgħu magħha hija il-gate ta' Aragona. Eżatt, eżatt. Li hija advance gate. Hemmhekk qed jinżewġu l bil-ġur da, qed jabdu tiġijiet. Eżatt, eżatt. Mela, Pawl, irid nikkonkluda sa ħafna ħin, l-aħħar ritratt. L-aħħar ritratt, ħan naraw din il-Knisja fejn jarawha eluf ta' nies meta jiġu kull nhar ta' tlieta fuq il-monti li jintramaw fuq il-foss. Il-Birgu, din hija l-Knisja minn wara. Dik li ġib minn qudiem, din hija minn wara. Ok. Tara. Grazzi Pawlu, grazzi tal-informazzjoni li tgħidilna kemm nitgħallem minn għandek. Grazzi ħafna li kont magħna. Il-ġimgħa dieħla ħa nitkellmu fuq suġġett li mhux marbut ma' Knejjes, għax ħa nitkellmu fuq l-artisti tal-Isla, ta' Bormla u tal-Birgu. Interessanti. Grazzi ħafna Pawl. Ħamorru għal-messaġġ promozzjonali flimkien Marita u Konimex u bad niġu biex naraw ir-riżultat finali li għamlitilna llum Adriana fil-kċina ta' Espresso b'Awmana. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba saqqu King Size Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi għandi l-Rita tal-Konimex. Meta semmi Rita, semmi Konimex. Semmi ħafna affarijiet. Ekku, ekku, u prezzijiet tajbin. Għandna ħafna affarijiet, sit nibdew minn naxra. Għandna ħanitlob id-direzzjoni ituna dak li aħna ngħidulu iż-żieme x'tgħidulu. Iż-żieme. Mela, għandna tnejn differenti, dan li qegħdin naraw bħalissa. Huwa tal-plastik. Għandek ħafna x'ovvjament dak kienfet. Sot ħafna nista' niggarantilkom jiena, ġifieri, anke kif xarabek biex jitom għandekx problemi. Jekk jaqfqilna hemmhekk id-direttura jekk ġejt la naqra żejra l-fuq jorina anke kif jinfetaħ. Mela dak huwa għal prezz ta' 25 euro. Issa kien resqu naqra dak, Rita, nġibu naqra dak. Hawnhekk, tajjeb għandna ieħor. Issa dan huwa bi prezz irħas, 10 euro. 10 euro. Mela bi prezz irħas 10 euro. Ovvjament. Jesa ħafna ħwejjeġ ukoll imma għax għandek il-lines tiegħu isom wire li konna fuq il-bejt. 10 euro biss. Morru ġru għand il-Konimex jiftħu anke dak in-nofsa nhar il-ħadd filgħodu tajjeb, jiġifieri jekk qed inseguna il-ħadd jiftħu wkoll. Mela, issa. Mhix x'ta nibdu, stant għandna nibdew. Alright, nibdew minn din. Għax dit toġobni fil-fatt ħriġ tagħmel ġol-kaxxa biex kun nisam taraw aħjar. Dis wal pressa 65 euro. 65 euro. 65 euros. Hija bagless. Għax kultant insibu problema. Bagless minn għal minn għajn. Ma jkollna vacuum cleaner, rridu għoddu nxu l-boros, għax ovvjament jintlew bi trab tittar miju. Ovvjament di għanda l-accessori kollha. Għandek kollu. Jif tiġi kompluta, tajjeb 65 euro. Nabda fl-art, nabda il-pelmits tal-portieri, kollox insomma. Ovvjament aħna ma ftaħniex. Żommi li naqra, żommi li naqra. Għandek l-accessori kollha. Għax għandi l-kaxxa hawnhekk, għandi frijiet saw ġiblu. Ġibu eżatt, hemmhekk għandek l-aċċessorji kollha. 65 euros biss, sinjuri. Marru ġru għand il-Konimex jew ċemplu għal aktar informazzjoni in-numru li qegħdin taraw fuq l-iskrin. Mela ħammarru għal aktar affarijiet. Importanti jekk intom tixtiequ waħda, tistgħu iċċemplu jkollkom home delivery. Għandek id-delivery fuq għadi. Tajjeb, mela intom l-anzjani li qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali. Tgħid ma jiena biex noqgħod nqal għand il-Konimex. X'hemm, sinjura, tajjeb. U jġibulek id-dar. Għandna ħafna u ħafna
Affarijiet hawnhekk. Mhix ixtieq minn dik. Mela, l-hemm bxejn għax kultant irridu qegħdina hekk il-faċċata tagħha tiegħek sewwa. L-hemm bxejn verament ħelwa. Hawnhekk għandna l-prezz tagħha 1895. Għandna oħrajn l-hemm xejn mhux hekk. Din vera toġob. Vera sabiħa din. Ara kemm sabiħa. Sabiħa mhux tista' tal-maġġa kamra ta' sodda biss. Min kollox issibu għand il-konimex. Anka xej taħħa daqxej bis-silver verament sabiħ jaqbel pal. U aħna hawnhekk għandna l-plastik, sinjuri, ta' ġifier ma nistgħux nkom eżatt, ġifier morru għand il-konimex wara. 20 euros biss. U mbagħad għandna xi ħaġa irħas għax hija eżatt. Żgħira, ovvjament fuq xi komodina. Kemm hedha 1395. Issa għandna iktar lampi, badna fuq il-lampi ħanġibu naqra din. Daqxej tqila taf għaliex għax din hija fuq l-stand. Din qiegħda taraw il-kaxxa żgħira. Però hija. Ma bada tinfetaħu tintrama hija twila 180 cm, 180 cm. Hawn għandek żewġ fanali fiha, ġifieri wieħed juri l-fuq. Anke bħala rigal rita, eh? Din bħala rigal sabiħa. 2995. Bħala rigal sabiħa. Mbagħad għandna xi ħaġa tal fuq xi skrivanija pereżempju ara. Ara kemm ħelwa. Il-prezz tagħhom huwa 1095, għandkom kuluri differenti din minnhom rita. U jew dak li jkun jista' jiġi hemmhekk għand il-Conimex, mela. Il-hot water bottle għamil. Il-hot water bottle għadda. Dak il-favorit tiegħek. Mela. Wieħed 15 euro, sa dak id-daħħal. Wieħed daħħal idejja, kara. U mbagħad iddaħlu fis-sodda ħdejja ta'. U tnejn, anka tridu home delivery, nistgħu nagħmlu home delivery. Mela, wieħed 25 euros. Jekk intom tixtru tnejn tistgħu nagħmlulkom home delivery. Isma' kif jaqbad. U jkollok l-adapter magħhom. Bl-adapter ukoll. Għandek l-adapter tipplakjah jisħonu taqlalu l-plaku. Mela fadlina l-aħħar minuta, l-aħħar minuta dik il-borma. Din hija borma kif qed taraf bit-toqob hawnhekk għal ġin meta. Żommi li naqrek kara għandek it-toqob. Tagħmel hekk għandek il-handles tagħha huma safe ħafna, għarek naqli barra sal-isfel għatu ma jaqax. Biex aħna tkun safe għal-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros biss. Tajjeb, mela, għandek dik il-ħadida tal-modija. Mela, ħadida tal-modija tal-istim għal 3595. Steam għajjen. 3595. Hawnhekk għandna l-iswipa. Din hija tajba ħafna din l-iswipa għaliex tiknes mingħajr għandek elettriku. Għandek bżonn ta' elettriku. Kemm hija din? 30 euro. 30 euro. U l-istess jista' jkollkom home delivery. Isma' hemmhekk quddiem jekk forsi tista' ġibomna għandek ukoll xi aċċessorji. Ngħidlek 25 euros din. Din hija magna tal-pressjoni. Torbota mar-rist mal-pols tajdej. U tiċċekkja l-pressjoni. U tiċċekkja l-pressjoni. Isma' qabel nikkonkludu hemm il-ħanut tal-Conimex huwa aċċessibbli għal kulħadd anke għal persuni b'diżabilità u ġver. Ġifier dawk li nagħmlu enfasi fuqha. Hekk huwa. U fil-fatt anke għandkom hemm. Psaten għaw minn jieġi bżon ta' bastun l-anzjani għal-prezz ta' 10 euros. 10 euros biss. U jissibu nanka dawn huma adjustable biex inti tkun tista' tirranġhom ovvjament skont il-qisija għax dan ittuk il-qis kemm tittamilha għolja u baxxa għal-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros. Krozza. Sinjuri morru għand il-Conimex li nsabu triq il-pitkali ħattart xi affarijiet tistgħu ċemplu għal aktar informazzjoni anke għal delivery. Infakrukom illi il-Conimex rita jiftħu anke dak in-nofsinhar. Il-ħadd. Il-ħadd. Dejjem għandna loyalty booklet li meta taqdu għandkom 15-il euro xi rija bxej. Tajjeb. Ma 40 euro għandkom pakkett ilma. Tajjeb. Imbagħad għandkom ma 80 euro, ma 100 euro. Ma 100 euro, ma 100 euro. Għandek l-ilma, għandek pakket minerali, jekk tonfqu 150 euro, għandkom il-fliskun tal-whisky bxej. Grazzi Rita, grazzi Conimex. Thank you. L-aħħar ftit ħin flimkien nalqux fil-kċina tagħna ta' Espresso, però qabel nixtieq nirringrazzja lill-isponsor skola li jgħinuna nibda b'dawk personalità minn badna d-dwal ta' Agnes, jiena nixtieq nirringrazzja lil David Eżenti ta' Zabba Road il-Fgura u Valley Road Birkirkara li jieħu ħsieb id-dera tiegħi, kif ukoll lill-Optika Annuċċali tiegħi u grazzi minn qalbi lil Jacob il-barbier tiegħi, grazzi għal Antonio's Barber Shop. Naddu malajr malajr għal dawk li jgħinu lil Agnes, nibdew bħal dejjem Maruska, naħseb qed
tal-mek tajjeb, tirreċta jena. Eħe. All right, thank you, Maruska. Najt, thank you lil-Josephine Tarrux, ta' mill-Dwifel. Grazzi, Josephine Gosti. Charmaine, it-tin il-ħwejjeċ, u Maris tal-Herek Stations, hod li sibxari. Grazzi Maris tal-Ker Extensions. Nikkonkludu mal-ajri z-żewġ riċetti li għamilna l-lum, ħanibdew bl-istuffat nejta ċiċri u ħaxix b'kuskus tal-pastard pikkanti. U dan huwa r-riżultat finali li għandna hawnhekk. Hemm hu sabiħ. Vera, ħafna. Alla kuluri. Vera, hekk, bright. Ekku, huwa proset. Vera sabiħ. Hemmhekk l-ewwel għamilna t-salza u mbagħad għamilna l-ħallatna t-salza mal-ħaxix u mbagħad għamilna l-kuskus tal-pastard li hija idea brillanti ħafna. Ir-riċetta ssibuha aktar tard fuq il-paġna tagħna ta' Facebook akkumpanjata mir-ritratt u xejn. Ekku. Il-rombli. Il-rombli. Is-cinnamon rolls. Qegħdin naraw wara xi ġmiel. L-ogħla minna l-ġina. Insomma, mhux bajt waħda fihom tieħu ġiex bajt hekk. Oh, għax bajt. Bajt gidma. Għax inti qed mhux bajt waħda. Imma x'intom l-ewwel għedtu. Għaddina qed gidma. Bajt għedlu. Mela, hemmhekk qegħdin naraw ir-rombli tal-kannella, ir-riċetta sibuha fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, is-cinnamon rolls. Infakrukom li dawn huma ikel vegan u bla glutina. Gluten-free. Minar tzokkor miżjuk. Minar tzokkor miżjuk. Sinjuri, natu applaus. Għallek, luta da, ma għadda. Ija, mela, għawni, għara. Natu applaus. Mistħo lil-Adriana minn Anurapti. Namaste. Namaste. Nselmu koll lil-Lalan. Ija. Taħax, ma kienx mana l-lum. Bi paħna l-taqqa għada fit-9:30 fil-ħodu, għek niskum mana nar il-ġima. Bye. Jina kumma komada, l-ġurnata tajba, ciao.